L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija ikkonferma li jrid jerġa' isir kap tal-Partit Nazzjonalista. Kif mistenni u anke żvelat minn One News, Delija ħabbar f'messaġġ fuq Facebook li se jitfa' ismu fit-tellieqa wara li l-proċess infettaħ il-ħadd wara nofsinhar billi esprima l-interess li jerġa' jkun fit-tmum tal-partit. Dan wara li kien ġie sfiduċjat mid-deputati tal-Blue Heroes 5 snin ilu fejn fl-eqel ta' pandemija kien ukoll tilef elezzjoni għal kariga u minfloku tella Bernard Grech. Issa li Grech irreżenja minn kap nazzjonalista fl-10 ta' Ġunju li għadda, Delija irid jerġa' jilħaq minfloku. Nhar il-ġimgħa li għadda, One News kixef laqa li Delija kien qed ikollu flukanda ewlenija f'Ħattart mad-deputat nazzjonalista Elix Borg. Dakinhar sorsi qrib fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista kienu qalulna li Borg aktarx kien se jżomm lura u jħalli l-Delija waħdu jikkontesta għal kap fl-eqel ta' ġlied li baqa' jaħkem lill-partit. Sanettant, aktar kmini it-tnejn, Delija ammetta li kien hemm ġlied intern fil-partit u tenna is-slogan li kien sar kabbieħ fl-2017, jiġifieri dak ta' mod ġdid. Sanettant, ftit tal-jiem ilu, waqt li tlaqqa l-Eżekuttiv Nazzjonalista, oħt Defni Caruana Galizia, Corinne Vella, iddikjarat li Delija is not fit for purpose. Dan hekk kif iż-żmien tiegħu fit-tmexxija, il-Partit Nazzjonalista kien ikkaratterizzat minn fazzjonijiet differenti jiġġieldu kontinwament. Delija sar kap nazzjonalista wara Simon Busuttil li kien għadu kemm tilef l-elezzjoni ġenerali fl-2017. Wara li tilef l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsill Lokali fl-2019 bdew jinġabru il-firem biex issir elezzjoni għal kap. Sena wara, grupp ta' deputati nazzjonalisti immexxija mill-estremisti u li ħaddu l-isem ta' Blue Heroes kien sansitra mar ant il-President biex ineħħel il-Delija minn kap tal-Oppożizzjoni u floku titpoġġa Therese Komodini Kakija. F'dak is-sajf, jiġifieri fl-2020, imbeda il-proċess għall-elezzjoni ta' kap fejn l-establishment ħareġ lil Bernard Grech bħala iż-żimel tiegħu kontra l-istess Delija. L-istess argumenti li nġiebu dak iż-żmien kontra Delija diġà bdew jintużaw fuq il-midja soċjali minn rappreżentanti magħrufin anke faqdiet bħal Repubblika, eżatt wara li dan ħabbar li jrid jerġa' jsir kap tal-Partit Nazzjonalista.